Kienu madwar 23.000 fil każi li ġew rapportati matul is sena li għaddiet l fondazzjoni tas-Servizzi għal-Ħarsin Soċjali Dan ekki fil-ħamis l-FSWS prezentat ir rapport annuali i fuq is sena 2022. Il-kab ezekutif tal-FSWS Alfred Grishti għalli fl-ħara xar snin il-kazijid baqaw til-għajn blag ta' nisi na servizz minant l aġenzija poċ. Skond dejta prezentata waqt l-istess konferenza jider li matul is sena li għaddit la poċ weħida kella l-fuq min 8000 u 800 fil 54% tal każijiet li għanddew min taħt l-FSWS li għamont Għal-12.649 kienu ta' nisa, fil-waqt li 46% kienu irġil. Interessanti il-fat li fil-kasta ċittadini barranin kienem aktar kazijiet tarġil A -parti -aktar um -a -za -za ta' mill-li nisa. minn minnek l-aktar personi li għamlu użu mis servizzi li toffri din il-Fondazzjoni u mażazah taħt 17 sena u personi li għandhom il-fuq minn 60 sena. Dan fil-mual l aktar problemi komuni kienu relatati ma' s-saxħa, abus fuq it-tfal, violenza domestika kifu kol ma' s-saxħa mentali. Waddin il konferenza għalija u bżon ta' aktar social workers sabiexjon su n li jen fuq il-waiting list, danek kif fil numru ta' social workers se għetji graduaw mill-Università ta' Malta, rarja għabess 30. Rridu nibdu id-drive iktar kmini u għedin f'diskussjonijiet ma'n fakulta biex immorru fl-skajja sekundarji u għemmek nurwum għaxe kunu għadhom naqrade għal-isti illi mux karjeri uħra li forsi jħalsu ħafna ħafna iktar bissem un-offer manka kariri, eh, caring professions u soċjali palma u social work. Intant matul is-sena li din il-fondazzjoni organizzat diversi attivitajiet sabiex in-nies ta' kull età ikun jafu bis-servizzi li hemm offruti bil-għanni daw kollha li, li jkollhom bżonnajnuna jnuna għal għalihom.